Tajjeb, tajjeb. Inti kollox sew? Jiena tajba ħafna, grazzi. La darba għadaw. Wasal il-weekend. Wasal il-weekend. Mela qegħdin hawn. Ekku. Sadan tant Mattejos illum fejn se nieħduhom it-telespettaturi tagħna. Anġela hija għażla. Ġifieri jiena għadni kemm smajt il-dawn il-chefs bravi illi għandhom għażla illi qed jgħidu isma' jiena jew imur fuq sezzjoni tal-industrija tiegħu jew nagħmel xi ħaġa oħra, il-ħajja kollha għażliet. Ekku. U nirringrazzjaw l-Alla x'hekk trid tajt illi għandna żmien twil minn ħajjitna li l-għażliet huma f'idejna. Però mbagħad jista' jasal anke żmien Anġela illi ma jibqax għażliet. Verament. Jiena u inti nitkellmu kemm il-darba ġifieri anke fuq sitwazzjonijiet familjari li għandna bħalissa pereżempju illi ġismek jibda jurik ċertu sintomi, m'għandekx għalfejn inti tħosslu ġieħ, imma tista' tħares fil-mira u tajt għandi problema ta' xi ħamm żejjed hawn jew qed inħossni tqila. Ejja ngħidu mhux ix-xaħam żejjed li huwa peace, imma ix-xaħam żejjed jista' jġiblek il-kolesterol, għandek il-pressjoni, ġifieri dawn u mbagħad dik tkun il-qampina li trid jew ma tridx tittamel xi ħaġa. U hemmhekk fejn nixtieq li nasal, għax fil-fatt wara s-sigaretti l-iktar killer qawwi li jeżisti huwa l-obeżità. Mela jekk inti llum qed tħares fil-mera u qed tarak illi inti ħafna ikbar milli kont jew milli taf li suppost tkun, dak diġà għandu jurik l-alarm. U s'issa għandek l-għażla ta' jiena x'se nagħmel pereżempju, ħanibqa' ngħix kif jien u nibqa' nikber, jew jiena ħanaqbad toroq differenti, jew jiena sempliċiment ħanaqbad dik it-timetable u ngħid isma' jiena dak il-ħin ara ħammur nagħmel l-exercise. Jiena dak il-ħin ħanipprepara ftit ikel ħallek niqabad barra bil-ġuħ minflok ma nieqaf f'xi kantuniera għand fl-ewwel ħanut li ġi jiena kil xi ħaġa illi mhux biss ħatejni biex nintela' però ħanħossni tajba ħafna wkoll. Dan huwa sigrit ieħor dak li qed tgħid inti, kemm importanti li nkunu preparati u nippjanaw allura minn qabel. Eżatt. U fil-ħajja laqas hemm sigreti Anġela, dan l-informazzjoni kulħadd jafa, llum tidħol fuq l-internet. Imma tkun prattiku. Tkun prattiku għaliex jien naf li ċertu weekend ma jkunx adattat għalija hawnhekk imma la nsibu lest ippreparat. Nippreferi ma nipprepara xejn mid-dar biex insib li kell lest ippreparat hawnhekk. Ħafna. Dawn huma tips li kultant jiena lil Matteos ngħidlu inti qisek il-kuxjenza tiegħi jew qed timbuttani għal ċertu affarijiet, naħseb bħali hemm ħafna oħrajn. Bla dubju u kif qed ngħidu ġifieri l-fatt li anke jien għaddej minn sitwazzjoni familjari li timotivani hemm min jgħidlek pereżempju ma taqax ħażin qed jiġrilek hekk, anzi iktar kif taqbad tgħid nifferoċek nuża dik il-kelma fuq isma'. Però dak huma karatteri wkoll ma taħsibx. U naħseb is-sitwazzjoni kif toħodha, tgħid isma' din ħaġa jew ħatallimni biex iktar tgħinni nimxi l qudiem jew ħatkissirni. L-għażla għax igen hija deċiżjoni hija għażla hija fidejk ukoll. Verament. X'qed nipprova ngħid ukoll Anġela llum illi jekk aħna għandna l-għażliet ejja noħduhom u nagħmluhom għaliex għax jista' jasal żmien fejn forsi t-tabib il-speċjalista tiegħek jgħidlek isma' sinjura m'hemmx għażla oħra ħlief li jkollok tagħmel hekk. U mbagħad mhux ħatibqa' għażla ta' jgħidulek isma' bil-fors hekk trid tagħmel sakemm ma tridx illi inti tispiċċa taħt it-terrapin. Nixtieq forsi anke il-direzzjoni tellali il-messaġġ pożittiv illi kellna preparat illum. Illum kelli messaġġ pożittiv illi nistgħu naddattawh anki għal dak li qegħdin nitkellmu flimkien ma' Matteos. Fil-fond ta' qalbek tkun taf x'inhu sewwa jew le. Grazzi għal isma' ftit għax daw jibgħatuhomna isma' ftit biex naqsmuhom mat-telespettaturi tagħna. Imma kemm importanti għax jiena verament inkun naf x'inhu tajjeb jew ħażin għalija. Ħanajdlek, Anġela, inti tkun qiegħda f'punt li għall-grazzja tal-Alla m'għandekx sitwazzjonijiet li ġew ma' wiċċek. Għax imbagħad meta qisu kultant ikun troppo tardi kif qed ngħidu nara x'ħan nagħmel niddispra biex nagħmel xi ħaġa. Imma aħna umani. Aħna umani ekku, però jista' jkun illi jiena il-karti tal-lob ħanuża dik l-espressjoni speċjali. Issa iċ-ċans kliftu. Jista' jkun illi tabib jgħidlek ħajkollok tagħmel hekk u hekk. U fil-bidu meta inti għad għandek l-għażla ħatajt isma' jiena pereżempju ara ħanażel li ma ikel irrid, ħanażel li ma post ta' training nista' mmur, ħanażel li ma exercise se nagħmel. Għandek l-għażla. Il-qudiem dik tiġi xi ħaġa ta' bil-fors. Ħajkollok tonfoq dak l-ammont ta' flus, ħajkollok tonfoq dak l-ammont ta' ħin l-isptar, tara speċjalisti tara tobba, hemmhekk ma tibqalek l-ebda għażla. U kemm hu sabiħ li nonfqu l-flus tagħna f'affarijiet li jagħmluna ferħanin, jew forsi affarijiet li huma sani għalina u allura nkunu qed nipprevjenu b'dak li kelli nkunu qed niklu milli nimordu milli nonfqu l-flus f'mediċina jew sfortunatament fuġieħ tal-qalb ġewwa l-isptar. U jkun hemm min jgħidlek imma jiena ħi tfallew u qabel kollox Anġela. U sewwa jagħmlu. Matteos il-maġġoranza. U sewwa jagħmlu għax aħna ġibna tfal fid-dinja jiena m'għandix by the way, ma mhux issa ma ħażin. Biex aħna inħobbuhom nrabbuhom sew.
Imma anka fin-natura stess, Angela, qabel it-tfal jiġu l-ġenituri, mela aħna kif jista' jkun nabbandunaw saħħitna, kif inħossuna, u mbagħad nippretendu li ħankunu hemmhekk għat-tfal tagħna tul ta' żmien. Mhuwiex il-każ. X'għandhom jagħmlu telespettaturi ta' xina lil Matteos inġibu għax tant huwa tifel pożittiv illi nixtieq li nittrażmetti din il-pożittività li għandna fl-istudio fid-djar tat-telespettaturi tagħna. X'għandna nagħmlu? Li jridu jagħmlu Ħalli huwa- nqis lili nnifsi anke bħala telespettaturi. Tajjeb ħafna, niddeċiedu. Jiena ħan niddeċiedi illi nagħmel xi ħaġa waqt li għad għandi l-ballun f'saqajja, jew meta jkun tard wis imbagħad nara x'se nagħmel. L-għażla fidejk. U forsi anke l-fatt li qed ngħidilhom isma' ħudu deċiżjoni, diġà tqajjem daqsxejn tal-ansjetà għax aħna qisna bħala nies komdi ngħixu kif qed ngħixu. Però nafu lkoll li jekk inħarsu fil-mera, jew forsi anke naraw daqsxejn il-ħwejjeġ li qed nimsu, diġà jibda jkun jagħtina indicator li hemm bżonn illi jsir xi ħaġa. U tisir xi ħaġa qabel ma jkun tard wisq, għax imbagħad wara xejn nibku xortina u ngħid kemm jien beżżula u għaliex jiena u għaliex. L-għażla fidejk għal kull deċiżjoni hemm ir-riżultat. Verament. Jekk jiena ħanażel li ma nagħmel xejn, ma nistennix li ma jiġri li xejn u ma nistennix li nidher tajjeb laqgħa. Persuna li qed tara naddaru jew jekk hemm xi ħadd jixtieq jitkellem ma' Matteos ċemplunna 278888870. Min fejn għandu jibda? Mela, għandu jibda billi l-ewwel nett, jiena dejjem nħobbra dal-parir. Jikli hija l-kabert. Forsi hawnhekk dawn ix-xefs li qed jarawni jistgħu jieħdu għalihom, mhux biex jieħdu għalihom. Anzi, dawk ix-xefs jippreparawlna tara. dak li kell illum qed sajru vera healthy għax qed Tajjeb. tiġiġ laqasu imsajjar f'xejn imsajjar fil-misħun jiġifieri Tajjeb wis. u mimlijin naturalment bl-affarijiet li nħobbu Għax li jidħol id-dar Angela u aċċessibbli kważi l-ħin kollu, mela inti qed tara television, mort ħalli tara x'ħadd naqqar. Ma tafx ħad taqbad is-sajjar qbad xi ħaġa li għandek fil-kabert. Jekk ma daħalx id-dar, naturalment inti ħad tkun ħafna iktar diffiċli biex Għaw min tagħmel. jgħidlek bħalissa d-dejja minn attak nervuż, jien kollu niftaħ il-kaberd u l-insib nibilaw. Jew inkella ħin kollu rrid innaqqar xi ħaġa. Jew għandek min għandu sweet tooth. Ekku. Jiġifieri dawn l-affarijiet irridu nissuperaw mhux faċli. Laqas xejn. Ara, again hija kwistjoni ta' għażla. Nistgħu morru għall-għażla l-ħafifa illi mort fil-kaberd u qatt niekol, allura qatt tintaffi dak in-nervi. Jew nista' jiena ilbis slipper u ħriġt nimxi. Wara x'se jiġri? Wara jekk ħammur għall-ewwel għażla ħanħossni guilty għax irġajt għamilt, ġajt qed nitqawwa xi ħruq ta' stonku. It-tieni għażla, apparti li tħossok ħafna aħjar għax inti ħadd id-deċiżjonijiet ilha u ħadd id-deċiżjoni li taf li hija l-aħjar, inti wkoll dak in-nervi għadha taller u jieħġismi kemm kien qed juġani jon idari, issa bil-mixja kemm qed inħossni aħjar u pożittiva u enerġetika. L-għażla fidejk again. U l-ġisem ħajatik l-istess benefiċċji mill-exercise bħalma jagħtik meta inti tikol dak li kell. Ġifieri anke l-kimika ta' moħħok ħadħossok aħjar kważi l-istess jekk mhux aħjar bl-exercise. Verament. L-għażla fidejk again. U vera, naqbel miegħek hawnhekk. Ħanaraw ma' min se nitkellmu l-jum it-tajjeb, hello? Hello, اليوم الطيب جينا في الفيلم أقرأ من هالأورمي Għajdinna. أنا إذا نشتري نكلم المطيس بليز Għajdinna. جينا مر نمشي ونقعد أتنتش نيكل وما نستاش ننزل نبقى 79 أو 80 ترى جينا عندي 59 years ونيخو شي كالمانتي ġifiri وإني ناخدهم سنين ترى هناك شرطة نقعد أتنتا ناخد ħafna xejjex موليين taħseb li dawk inefqu għax inħobbhom għalhekk. U ħadd waffariet qed nieħu salamu ġifieri. Toqgħod attenta anki fl-intake tagħha. Tajjeb ħafna ara. Grazzi, Sinjura. Il-Sinjor semmit ħafna punti interessanti. Mela ħanibdew mill-ewwel pass. Il-mixi. Il-mixi huwa tajjeb ħafna l-moħħ. Normalment mhux biżejjed biex nitilfu ċertu xaħam. Jiġifieri min ikun ta' sajż kbir ħafna u beda minn ftit mixi, diġà huwa tpass tajjeb ħafna u aktar xitlef il-pis. Però min ma jkollux daqshekk ammont kbir xitlef, bil-mixi biss ma tantx ħanaraw progress fejn jidħol telf ta' xaħam. Ħanibdew minn hemm. Però mhux qed ngħid li l-mixi huwa ħażin titevita. Anzi huwa l-ewwel pass huwa pass tajjeb ħafna. Number 1. Number 2. Mhux kulħadd jaqbel miegħu l-istess ikel. Mela jista' jkun li pereżempju waqt li l-fraw li huwa ikel vera sustanzjuż, forsi miegħi personali ma jaqbilx, inħossni ħruq ta' stonku, forsi inħossni nintefaħ. Allura tajjeb naraw daqsxejn x'jaqbel magħna u x'ma jaqbilx. U f'dak il-każ ikun hemm anke nutritionists, pharmacists, dietitians li anke jistgħu jgħinuna. Issa, anke l-ħaxix, bħal każ tal-frawli, jista' jkun li jaqbel miegħek jista' jkun ma jaqbilx. Inti għandek ħaxix li jista' jimlik anki bil-gass u allura dbat il-konsegwenzi. U Sinjura qed tieħu ċertu mediċina wkoll. Nemmi, u hemmhekk kont se nasal, illi ċertu mediċini bħala side effect ikollu anke innizzel fil-riċetta stess, fil-deskrizzjoni stess, illi anke jista' jkun hemm weight gain. Il-weight gain mhuwiex żieda ta' xaħam normalment, ikun żieda ta' ilma. Allura dak ikun xi ftit jew temporanju. Temporanju min jgħidlini li naħodhom ħajti kollha ħajbqgħu miegħi għal dejjem.
Jista' jkun u f'dak il-każ tkellem daqsxejn mat-tabib tiegħek. Però għal kull ħaġa hemm anke rimedju. Mela jiena nista' noqgħod nibki xorti jew ngħid minħabba dawn il-kalmanti jiena qed inħossni ħażin, qed nintefa' eċetera. Ngħid x'nista' nagħmel bħala eżerċizzju biex jikkumplementaw il-mediċina li qed nieħu u apparti minn hekk li jiena nonqos f'liema sens li grazzi għall-exercise forsi anke dik in-nefħa li ġejja mill-mediċina ħatonqos. Hemm każijiet ukoll, mhux waħda jew tnejn Anġela fejn min ikun qed jieħu ħsiebek jgħidlek dawk il-pilloli nistgħu innaqsuhom jew naqtawhom. Grazzi għalik illi inti qed tagħmel l-eżerċizzju. Jiġifieri s-sinjura naħseb għandha tibda biex tagħmel review mat-tabib fejn jitlu l-pinnoli. Dik dejjem, jiġifieri anke qabel ma tibda exercise l-aħjar. U tgħidlu l-istess ħaġa li qalet anki lil Matteus għax importanti illi niċċekkjaw li dawk il-pinnoli għadhom qed jatuna l-benefiċċju. U għawek nappella wkoll ta' importanti dak li jkun isib dik il-persuna li magħha tkun vera komda f'liema sens Anġela. Min jgħid leħi ma mhux għandek it-tabib għax jgħajjat miegħi. Dit tiġi miż-żewġ naħat. Importanti li bħala professjonist jifhem ħafna s-sitwazzjoni, ġifieri jkun caring u ma jiġġudikax il-persuna speċjalment fuċċa. Però il-persuna wkoll importanti li ssib ma' min hija komda ħalli tiftaħ qalba kemm tista'. Għax kultant noqogħdu lura minn nagħtu d-dettalji. Ħanieħdu telefonat oħra Mattejos naraw minn għandna fuq il-linja li jum it-tajjeb. Hello. Insellim Mattejus, please. Għajdinna ħin. ħanajlek Mattejus, jiena qasira ħafna u niżel 88 kilos u qed nimxi fija kuljum u qed nagħmel dieta ma nafx nix nikol tajjeb, pilgħodu nieħu l-ariġa. Robsinal nieħu selid bit-tuna, wara robsinal nieħu duffiħa u tazzate bi-skimmed milk u flaxija nieħu xi għaljotta bil-ħuta biex nar tmexxini naqra please tara nix nikol tajjeb jew le. ħanaqtaw nisimak fuq il-television. Thank you, process. Grazzi. Ara, kull persuna għandha bżonni differenti, Anġela, ġifieri minkejja li ikun hemm it-tul ikun nafuh il-pis, eċetera. Għandek il-BMI. Ikun hemm fost l-oħrajn prosit il-BMI, l-attività li tagħmel il-persuna, x'tip ta' xogħol għandha, da kollox jakkumula. Għalkemm inti għandek bżonn tikol ikel. Issa, li kelli semmit is-sinjura huwa kollu sustanzjuż, però jista' jkun li għandha bżonn iktar minn xi ħaġa u inqas forsi minn oħra. Allura ta' min titkellem daqsxejn kemm nutritionist jew dietitian tkun tista' tgħinha speċifikament fuq dak il-att. Però fejn jidħol l-exercise, dejjem fejn ħajjidħol jiġifieri anke telf ta' xaħam ħajjejnek, għalfejn qed nifoka ħafna fuq telf ta' xaħam mhux telf ta' pis, Anġela. Għax huwa x-xaħam li huwa l-perikolus. Mhux hekk? Persuna jista' jkun tkun tiżen 60 u jkun hemm persuna oħra tiżen 60 ukoll, imma jidhru totalment differenti u saħħithom tkun totalment differenti wkoll. U naqbel miegħek perfettament. U s-sinjor ta' qabel semmit anke l-età. Inkwitati li forsi ma sax tonqos ħabba l-età, nista' nġibu eżempji enormi ta' nies li qabżu 60 u għadhom jidhru tajjeb. Madonna waħda minnhom pereżempju. Jennifer Lopez għandha 48. Jiġifieri l-età mhijiex il-problema huwa x'namlu illi ħajiddetta x'riżultati ħanġibu. Dik importanti, però dejjem nieħdu l-pariri importanti. Illi dan anke meta inti naf għandek bżonn żarbun, ħatmur għand min nibih iżraqbek biex jgħinek, l-istess ħaġa fejn tħol exercise u nutrition irridu parir professjonali. Allura flok ma nqogħdu nitilfu ħafna ħin u żmien ma tgħidik taħdem tgħidik le, nieħdu parir mill-ewwel, ħalli nifrankaw iż-żmien u għaliex tgħin nifrankaw anke l-flus. Għax jekk inti qatt tipprova 1000 miljun ħaġa waħdek. Akkumula mbagħad kemm berbaqt ħanuża dik il-kelma fuq affarijiet li ma ħadmux miegħek meta jħassra stajt mill-ewwel ħadd parir professjonali. L-għażla f'idejn. Ekku, sinjura ġifieri naħseb ta' min anki titkellem ma' nutritionist, jiena il-mod ta' kif kelmitna qed timxi qed tikol healthy diet, jiġifieri is-sinjura qedem u trid, jiġifieri u mbagħad naħseb jiddependi u grazzi lil dit-telespettatriċi tat-telefonat il-linji għadhom miftuħin 27888870. Però mbagħad għandek xi ħaġa oħra hemm il-metabolizmu naħseb tal-persuna taffettwa Matteus. Bla dubju, u fil-fatt ħafna nies anke iwaħlu fl-età għax b'mod naturali meta tikber fl-età jonqos il-metabolizmu għax fost l-oħrajn anke il-masil tiegħek jibda jonqos. Nibdew nitmemru ħanżaw dik il-kelma. Allura hawn min jgħid li sajna kbirt. Jekk inti kbirt, iktar għandek bżonn l-exercise. Tafx nixtaqsi, hemm xi ħaġa x'tista' tagħmel mara li għandha ċertu età. Aħna n-nisa nafu li il-muskolu speċjalment tal-idejn jibda jirtab u forsi jekk tkun daqsxejn mimlija jibda jiddender xi ftit, il-muskoli jew il-koxxa tas-saqajn anki fl-irġiel tiġri dik, jiġifieri hemm xi ħaġa x'tista' tagħmel persuna. Bla dubju, tant hemm exercises differenti illi daw idealment anke inti meta tagħmilhom tkun f'ambjent ta' nies li huma simili tiegħek. Għaliex? Għax qed tagħmel il-kuraġġ bħadd ieħor. Inti forsi qed kelma qabel qed kelma wara u daw l-affarijiet ħajjejnuk
biex l-oġġett tibqa' tagħmlu, għax dik hija s-sigriet. Ix-xef jista' jgħidilna hemm ċertu ikel li għandu bżonn iż-żmien biex isir. Mela aħna kif nistgħu nippretendu dal-exercise għamiltu darba u f'daqqa waħda jiena ġibt ir-riżultati. Qed jurina li kellha d-direttur kien qed jurina. Ġifieri li hemm bżonn huwa li l-istess oġġett tibqa' tagħmlu għat-tul ta' żmien u tagħmlu sew. Però min jgħidlek imbagħad li jekk inti tagħmel l-eżerċizzju tibqa' tirrepeti dejjem l-istess eżerċizzju, jista' ma jkunx daqshekk effettiv, veru? Jista' ma jkunx effettiv għar-riżultati, ġifieri jekk inti wasalt sa ċertu livell ħanpoġġu hekk, jekk tibqa' tagħmel l-istess ħaġa, m'intix ħadd improvja, però dak li għamilt, dak li akkwistajt s'issa ħażommu. Ġifieri dik għaddi ġajja xi ħaġa tajba. Sakemm tibqa' tagħmlu. Sakemm tibqa' tagħmlu. Jekk inti tħati qaf tagħmel l-eżerċizzji aħna nafu li sportivi li jkunu qed jagħmlu ħafna eżerċizzju tarhom well-built jkunu sbieħ. Kif jieqfu kollox jiġu qisna aħna fil-ħajja tagħna ta' kull Fil-ħajja Anġela, kollox jew ħajmur il-qudiem jew lura. Ħadd u xejn mu se jibqa' eżatt l-istess. Allura again, hija deċiżjoni li inti tagħmel. Isma' jiena l-oġġett ħanibqa' nagħmlu u jibqa' jmexxin il-qudiem, jew ħanwaqfu u awtomatikament nippretendi u nista' nibda mmur lura. Dik hija għażla li għandna ppreżentati l-ħin kollu, hemm min jgħid li għandi tant x'nagħmel, nifhem. Però anke jekk tidħol fuq il-kwistjoni tal-ħin, Anġela, illi inti tiddedika pereżempju nofsija, ejja ngħidu 4 darbit fil-ġimgħa, sura ta' nies, wara kif inti ħadħossok u kif ġismek se jaħdem, ħadd tkun iktar produttiva. Mhux biss għax moħħok huwa aktar frisk, imma x'anka ġismek qed jagħtik biex tibqa' dejja. Ħa nistaqsik xi ħaġa oħra u jekk hemm xi telespettaturi jixtiequ jitkellmu magħna 278888870. Persuna li ma jkollix iċ-ċans li toħroġ minħabba l-ħajja impenjattiva jew minħabba li jkollha forsi xi ħadd ma jiflaħx id-dar għax aħna nafu kemm għandna nies carers li jkunu qegħdin hemmhekk jieħdu ħsieb anki lil membri oħra tal-familja li jkollhom bżonn ikollhom xi ħadd. Sempliċiment jien naf titla daqsxejn taraġġ maġġel, eżerċizzi li tista' tagħmel li jiddar jgħinu. Bla dubju ta' xejn. Jiġifieri anke jekk. Imma jistgħu jagħmlu ħsara jekk ma tkunx taf kif għandek. Mela, tagħmel ħsara jekk inti diġà għandek xi ħsara fih. Mela għal-mod tal-kelma jekk ħatitlgħu ninżel it-taraġġ hemm min jgħid li ma dak strapazz. U hekk kont se ngħidlek u kif għandna nitilgħu ninżluh allura tajjeb wisq. Hemm min jgħidlek dak strapazz. Però fil-verità jekk inti m'għandek xi xjuż f'saqajk jew f'darek, m'għandux għalfejn dak it-taraġġ jagħmilek ħsara. Issa, ovvjament ħadd ilbes sliper li huwa tajjeb. Naturalment inti ħatara li m'hemmx l-ilma fit-taraġġ ma jmurx jitiżlu għax imbagħad il-problemi hemmhekk jiġu, però diment li m'għandekx daw it-tip ta' issues u inti titlgħu tinżel taraġġ bil-mod u forsi biżmien tibda żżid iktar il-pass, tista' tagħmel iktar ġid mill-ħsara, kont ngħidilek bil-kontra. Ekku. Tagħmel iktar ġid mill-ħsara. Għaliex? Hemm min jgħidlek ukoll illi anke jekk inti x-xogħol ma tużax il-lift ma tuża t-taraġġ, dak jista' literalment kważi jsalvalek ħajtek. Għaliex? Għax ejja ngħidu inti titla' tinżel it-taraġġ 3 darbiet kuljum. Għamilhom dawk 3 darbiet, 7 darbiet fil-ġimgħa, 21 darba. Jekk tagħmilhom għal xahar sieħ ara kemm jiġu? Jekk tagħmilhom għal snin li ddum ix-xogħol ara kemm il-darba tlajtu nżilt it-taraġġ flok ma użajt il-lift. Jiġifieri kull qatra tot. Ħanieħdu telefonat oħra l-jum it-tajjeb, hello. Hello, Angela. Insellimlek. Nselmilkom lilek u l-Mattejos. Grazzi. Jien nixtieq ngħidlu, il-Mattejos nammeraħ ħafna għax kif naraħ etik l-enerġija dak. Ux veru, għalhekk inkun irridu għaw il-ġimgħa jien. Etik l-enerġija, xi rajtu fi programmi oħra ħafna. U vera nammera, issa jien irrid ngħidlu, jiena nkun nixtieq immur nimxi Mattejos. Imma qiegħda jiġan ħafna dari u jien notorisni ma nkunx nista' nimxi u mmur nawm ġalpu. U wara li nawm ħafna, nagħmel xi sija nawm, tgħid kemm inħossni miġuha wkoll. Imma, alla niprofa, l-irrit niprofa nasab, jien noqob bil-ġuħ ħafna, u bizgulli ma, jiena għandi 65, imma nixtieq kiku taf meta kont immur nimxi, daqs sentejn ilu kont immur nimxi kull-jum, sija kull-jum, u kont inħoss nirrid intir, moħħi jisparixxa, qed ngħidlek, il-menti ta' moħħok jistrieħu. Insomma, anka qed ngħidlek meta kont immur niġri barra, il-menti ta' moħħok seba' saħħiet konti kien ikolli. Kemm qed tgħid il-verità, Sinjura. Qed ngħidlek meta kont immur nimxi jista' jkolli ġurnata minn filgħodu sa flaxija xogħol. Xogħol, ma naqtax qalbi kont. Ma naqtax qalbi minn xejn. Li qed naqta' qalbi li qed jiġrili hekk biss. Għax il-bqija immissjajta ħafna dik il-mixja. Immissjajta. U vera qed ngħidlek niġbed l-attenzjoni aħjar dik il-mixja ta' filgħodu m'hawnx aħjar minna. Anka kif tmur timxi fil-għaxija, dejjem hekk tkun tifla hu. Imma nammerak ħafna Mattejos il-bambini
Għanajdlek, enerġija kbira taħti meta tidher fuq television. Qed ngħidlek jien. Kemm U inti- thank you u proset tal-programm. Kemm inti ħelwa, sinjura, grazzi tat-telefonata, grazzi. Ara kemm hija effettiva, Ekku. għari mixja. Ħansem Però naqra. is-sinjura tista' tagħmel xi ħaġa d-dar allura f'dan il-każ. Tal-ġen. Mela, ħanibda mill-aħħar li semmit. Eħe, l-exercise isu għandek dak il-barmil inti tal-ġurnata ngħidulu, illi forsi għajjejt mentalment kellek ħafna x'tagħmel, battalt. Kif semmi tajjeb ħafna wkoll, jekk nistgħu nagħmluh l-ewwel ħaġa filgħodu tant l-aħjar. Vera. Għax inti isek għandek il-mobile illi għadu kemm xeltu forsi kien low battery eċetera u qabattu maċ-charger. Il-bqija tal-ġurnata ħatkun lek ħafna aħjar. Inti ġismek ħajaħdem aħjar binqas ġieħ iktar flessibbli, iktar enerġetiku, ħajjejnek immens. Ġifieri min jgħid li inti kif għandek dik l-enerġija. Waħda minnhom hija li nagħmel it-training l-ewwel ħaġa filgħodu. Ġifieri garantita illi meta ma nagħmilix inkun differenti. tkunx iva. Nieħosni ħafna iktar slow, ħafna dik il-kelma. Issa, it-tieni net, is-sinjura, jiena ħana mill-kuraġġ illi rari ħafna huma dawk il-kondizzjonijiet li minħabba fihom ma tista' tagħmel xejn. Jiġifieri, anke jekk insemmu l-ħbib tagħna pereżempju qegħdin f'wheelchair, hawn Olympics għal minnu fil-wheelchair. Olympics qed ngħidu, ġifieri l-iktar avveniment hemm fuq. Tara dawn in-nies b'saħħithom kollha enerġija jilagħbu l-isports ġo wheelchair. X'qed nipprova ngħid? Forsi l-mixi ma joċċa s-sinjura, forsi pool laqqas, però forsi hemm exercises oħrajn, xi pilates, xi tai chi, xi yoga li tista' tagħmel. Għal-moħħ u għal-ġisem rari ħafna huma l-kundizzjonijiet li ħabba fihom ma tista' tagħmel xejn. Jiġifieri normalment ħanappella din is-sinjura biex anke tkellem fiżjoterapista. Murħu parir. Ħan nissuġġerixxi wkoll li anke forsi din il-fiżjoterapista tkun anke midħla tal-isport. Għax tkun tista' tigwida ħafna u ħafna aħjar. Għax kif qed ngħidu. Hija kwistjoni ta' għażla. Nista' jiena nibki xortija għax għandi dariju ġani ma sax nibqa' mmur nimxi. Jew ħanejt ħanaqbad dak it-telefon, ħanxempel fiżjoterapista. Mmur niltaqa' magħha jew miegħu u nieħu parir Tajjeb. tax l-aħjar illi nagħmel. Bravu, għaliex dawn huma professjonisti varji li kollha jistgħu jgħinuna anki fis-sitwazzjoni li nkunu fiha. Jien differenti ħafna, forsi anki minn oħti u allura jien għandi ikolli bżonn ħaġa u oħti jkollha bżonn gwida ta' xi ħaġa oħra. Mateus, grazzi, aħna Grazzi nerġgħu ħafna niltaqgħu lilkom. 15 oħrek alla jrid Bil-qalb ħankomplu niddiskutu anki il-ħajja pożittiva illi wieħed naturalment permezz ta' ftit messaġġi pożittivi li għaddilna Matteus anki f'dak li għandu x'jaqsam ma' saħħitna ngħixu ħajja kemm xejn aħjar. SMS feature infakkarkom aħnilna hawnhekk 10 snin, allura nfakkar lit telespettaturi tagħna irrispondu dik il-mistoqsija biex ikolkom iċ-ċans li terbħu ir-rigal Below. Għandna il-Below tablet li tista' tkun ta' xi ħadd minnkom it-telespettaturi tagħna, hemm mistoqsija bbinata magħha mat-tablet intom tistgħu terbħu il-cover u anki l-stand grazzi għall-sponsor tagħna, allura The Notebook Center. Wara t-tarif pubbliċitarju se niltaqgħu mal-lab scientist George Grech, konna qegħdin ngħidu fl-introduzzjoni illi f'Novembru qegħdin nitkellmu ħafna anki dwar il-prostata tal-irġiel, allura ħan niddiskutu il-test tad-demm li huwa l-PSA. Wara nikkonkludu ma' chefs, allura naraw iċ-chicken roulade kif se tiġi ppreżentata. Bqgħu magħna. Ipparteċipa fil-kompetizzjoni billi tibgħat SMS fuq 5061 7000.